Udjenza tal-Papa Franġisku l-Erbgħa 9 ta' Frar 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis ħuti, l-odwa tajba. Nella scorsa catechesi, Fl-aħħar katekeżi imqanqla għal darb'oħra mill-figura ta' San Giuseppe, irriflettejna fuq it-tifsira tal-komunjoni tal-qaddisin. U waqt li nibda minn din l-idea, illum nixtieq ninżel fil-fond tad-devozzjoni speċjali li l-poplu Nisrani dejjem kellu għal San Giuseppe bħala patrun tal-mewt it-tajba. Devozzjoni li twildet mill-ħsieb li Giuseppe miet bl-assistenza tal-Verġni Marija u ta' Ġesù qabel ma dan ħalla d-dar ta' Nażaret. M'għandniex tarif storiku, imma billi lil Giuseppe ma narawhx iżjed fil-ħajja pubblika, naħsbu li miet hemm f'Nażaret mal-familja. U jakkumpanjawh fil-mument tal-mewt kien hemm Ġesù u Marija. Il-Papa Benedittu XV seklu ilu kiteb li permezz ta' Giuseppe aħna naslu direttament għand Marija u permezz ta' Marija għand l-għajn ta' kull qdusija li hu Ġesù. Kemm Giuseppe u kemm Marija jgħinuna mmorru għand Ġesù u waqt li ħeġġiġna għal prattiċi qaddisa fġieħ San Giuseppe, irrakkomandalna waħda b'mod partikolari u qalilna hekk. Billi bir-raġun kollu u meqjus bħala l-iżjed protettur qawwi tal-moribondi għax ħal aħħar nifs bl-assistenza ta' Ġesù u ta' Marija, inħallu f'idejn ir-rajja mqazza biex iħeġġu u jiffavorixxu dawk is-sodalitajiet devoti li twaqfu biex jitolbu lil San Giuseppe jgħin lill-moribondi. Bħal dik tal-mewt it-tajba, tat-transtu ta' San Giuseppe u għall-agonizzanti. Dawn kienu l-assoċjazzjonijiet ta' dak iż-żmien. Eżis ħuti, forsi hemm min jaħseb li dan il-lingwaġġ u din it-tema huma biss wirt tal-passat, imma fir-realtà r-relazzjoni tagħna mal-mewt ma tmissx biss il-passat, imma hi dejjem preżenti. Il-Papa Benedittu xi jiem ilu u għaw jitkellem dwaru nnifsu qal li jinsab quddiem il-bieb mudlam tal-mewt. Tajjeb li nirringrazzjaw lil Papa Benedittu li ta' 95 sena għandu moħħu ċar biżżejjed biex jgħidilna dan, jiena ninsab quddiem id-dlam tal-mewt, quddiem il-bieb mudlam tal-mewt. X'parir tajjeb tagħna. L-hekk imsejħa kultura tal-benesseri tfittex kif ħadd tneħħi r-realtà tal-mewt, imma b'mod drammatiku l-pandemija tal-coronavirus reġgħet poġġietha għad-dawl. Kienet ħaġa terribbli. Il-mewt kienet kull fejn tħares u tant minħutna tilfu persuni eżies mingħajr ma setgħu jkunu qrib tagħhom. U dan għamel il-mewt iżjed jibsa biex jaċċettawha u jirraġunawha. Qaltli waħda infermiera li kien hemm nanna qed tmut bil-Covid u qaltilha nixtieq insellem lill-eżies tiegħi qabel ma mmur. U l-infermiera kuraġġuża qabdet il-mowbajl u għaddietha magħhom. Il-ħlewwa ta' dak il-mument ta' tluq. Minkejja dan kollu, aħna nfittxu b'kull mod li nbedu minnha l-ħsieb ta' tmiem tagħna. U nilludu ruħna li hekk lil mewt nistgħu nneżżawha mis-seta tagħha u nkeġġu l-biża'. Imma l-fidi nisranija mhijiex xi mod kif neżorġizzaw il-biża' tal-mewt, pjuttost tenna naffrontawh. Illum jew għada, il-kol kemm aħna rridu ngħaddu minn dak il-bieb. Id-dawl veru li jdawwal il-misteru tal-mewt ġej mill-qawmien ta' Kristu. Hawn hu d-dawl. U San Pawl jikteb, jekk Kristu xandar li qam mill-imwiet, kif jgħidu xi wħud minnkom li ma hemmx qawmien tal-mejtin?
Jekk ma hemmx qawmien tal-mejtin, anqas Kristu ma qam mill-imwiet. Imma jekk Kristu ma qamx mill-imwiet, fierħa hi l-predikazzjoni tagħna u fierħa wkoll il-fidi tagħkom. Hemm ċertezza waħda. Kristu qam. Kristu hu l-irxoxt. Kristu hu ħaj fostna. U dan huwa d-dawl li hemm jistennina wara dak il-bieb mudlam tal-mewt. Eżis ħuti, bil-fidi fil-qawmien biss aħna nistgħu naffaċċjaw l-abbiss tal-mewt mingħajr ma nintrebħu mill-biża'. Mhux hekk biss, lill-mewt nistgħu nagħtuha rwol pożittiv. Fil-fatt meta naħsbu fil-mewt, imdawla mill-misteru ta' Kristu, din tenna nħarsu bajnejn ġodda lejn il-ħajja kollha. Jien qatt ma rajt wara xi tebut xi trakk mobbi bl-oġġetti ta' trasferiment, fil-korteo tal-funeral qatt ma rajtu. Waħidna mmorru mingħajr xejn fil-bwiet tal-kefen, xejn. Għax il-kefen m'għandux bwiet. Din is-solitudni tal-mewt hija vera, qatt ma rajt wara tebut għaddej xi trakk. Ma jagħmilx sens nġemmaw biss jekk jum wieħed se mmutu, dak li rridu nġemmaw hi l-karità. Hija l-ħila li naqsmu mal-oħrajn, il-ħila li ma nibqgħux indifferenti quddiem il-ħtiġijiet tal-oħrajn. Jew x'sens għandu li tillitika ma' ħuk jew ma' oħtok, ma' ħabib, ma' xi ħadd tal-familja jew ma' ħuk jew oħtok fil-fidi jekk imbagħad jum wieħed se mmutu. X'jiswa li tirrabja mal-oħrajn? Quddiem il-mewt tant kwistjonijiet jieħdu dimensjoni oħra. Huwa tajjeb li mmutu rikonċiljati mingħajr ma nżommu f'qalbna għal xi ħadd u mingħajr dispjaċir għal dak li ma għamilniex. Jiena rrid ngħid il-verità. Il-koll kemm aħna mexjin lejn dak il-bieb, il-koll. Il-Vanġelu jgħidilna li l-mewt tasal bħal ħalliel. Hekk jgħid Ġesu, tasal bħal ħalliel. U nagħmlu kemm nagħmlu biex inżommu l-wasla tagħha taħt kontroll, forsi billi nipprogrammaw l-istess mewt tagħna, hi tibqa' ġrajja li magħha rridu nagħmlu l-kontijiet u li qudiemha rridu nagħmlu wkoll xi għażliet. Hemm żewġ kunsiderazzjonijiet li għalina l-insara jibqgħu importanti. L-ewwel, ma nistgħux nevitaw il-mewt u proprju għalhekk wara li nkunu għamilna dak kollu li hu umanament possibbli biex nikkuraw il-persuna marida, ikun immorali l-akkaniment terapeutiku. Dik il-frażi tal-poplu fidil ta' Alla, tan-nies sempliċi. Ħalli ħajmut bisliem, ejnu jmut fil-paċi. Xerf dak. It-tieni konsiderazzjoni mbagħad dwar il-kwalità tal-istess mewt, il-kwalità ta' tbatija. Fil-fatt, għandna x'inkunu grati għall-għajnuna kollha li l-mediċina qed tipprova tagħti biex permezz tal-hekk imsejħa kura paljattiva kull persuna li tersaq biex tgħix l-aħħar parti tat-triq ta' ħajjitha tista' tagħmlu bl-aktar mod uman possibbli. Imma rridu nkunu attenti li ma nifxlux din l-għajnuna ma' devjazzjonijiet li wkoll huma naċċettabbli għax iwasslu għal qtil. Jeħtieġ insieħbu lejn il-mewt, imma mhux nipprovokaw il-mewt jew ngħinu f'xi għamla jew oħra ta' suwiċidju. Infakkar li dejjem għandna npoġġu fuq quddiem nett id-dritt tal-kura u kura għal kulħadd biex dawk li żjed dgħajfa b'mod partikolari l-anzjani u l-morda ma jiġu qatt mormija. Il-ħajja hija dritt, mhux il-mewt, li min-naħa l-oħra għandna nilqawha u mhux namministrawha. U dan il-prinċipju etiku huwa għal kulħadd, mhux biss għall-insara jew għal min jemmen. Imma jien hawn nixtieq nafas fuq problema soċjali, imma reali.
dak li ppjanifikar. Ma nafx jekk kienx nuża l-kelma tajba meta naġlu l-mewt tal-anzjani. Accelerare la morte degli anziani. No, tante volte si vede Ħafna drabi naraw f'ċerta klassi soċjali li l-anzjani għax m'għandhomx il-mezzi jagħtuhom inqas mediċini minn kemm ikollhom bżonn. li si danno meno medicine di quelli che hanno bisogno. E questo U dan hu diżuman. B'dan ma nkunux ngħinuhom imma nkunu qed nimbuttawhom qabel iż-żmien f'xifer il-mewt. più presto verso la morte. E questo U dan la hu uman u lanqas nisrani. non è cristiano. Gli anziani vanno curati. L-anzjani għandna nieħdu ħsiebhom bħala teżor tal-umanità huma l-erf tagħna. Imqar jekk ma jitkellmux u jekk ma jagħmlux sens bli jgħidu, xorta waħda huma s-simbolu tal-erf uman. Huma dawk li mxew it-triq qabilna u ħallewlna tant affarijiet sbieħ, tant tifkiriet, tant erf. Nitlobkom, tiżolawhomx lill-anzjani, taġlux il-mewt tal-anzjani. Accelerare la morte degli anziani. Carezzare un anziano Meta nżelu b'anzjan, dan jagħti l-istess tama bħal meta nżelu b'tarbija. che carezzare un bambino. Perché l'inizio della vita Għax il-bidu tal-ħajja u t-tmiem tagħha huma dejjem misteru. sempre un mistero che va Misteru li għandna nirrispettaw, insieħbu, nikkuraw, inħobbu. possa San Giuseppe Ħajjejna San Giuseppe biex ngħixu l-misteru tal-mewt bl-aħjar mod possibbli. modo possibile. Per un cristiano Għan-nisrani l-mewt it-tajba hija esperjenza tal-ħniena ta' Alla Dio che si fa li toqrob lejna anki f'dak l-aħħar mument tal-ħajja tagħna. vita. Anche nella preghiera dell'Ave Maria. Anki fit-talba ta' sliema, aħna nitolbu lil Madonna tkun ħdejna fis-sija tal-mewt tagħna. morte. Per questo vorrei Propju għalhekk, irrid nagħlaq din il-katekesi billi flimkien nitolbu lil Madonna għall-agonizzanti. la Madonna per gli agonizzanti, per coloro che stanno vivendo Għal dawk li qed jgħixu dan il-mument ta' passaġġ minn dan il-bieb mudlam. per questa porta oscura. E coloro e i U għall-familjari li qed jgħixu l-luttu. Preghiamo insieme. Nitolbu flimkien. Ave Maria, Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, tu sei imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Santo Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. nostra morte. Grazie.